X'inhu eżattament logħob responsabbli, x'inhi d-differenza bejn gaming u gambling. Fl-istudju magħna għandna lil Kane Sajt u Shirley Abela. Jiena tafli kollox ngħidilhom in-nies fejn nistgħu nitgħallmu. Katlek li mort Ċipru u parti minn dan il-kumpless li sabiħ ħafna. Hemm kazino wkoll, jinkludi l-kazino. U kont qed nitkellem ma' Ċipriotti li Ċipru, iċ-Ċipriotti ma jistgħux jidħlu fil-kazinos. No way. Jidhirli qabel kienet tagħna hekk ukoll xi darba, ma niftakarx. Imma u Ċipriotti għandek età ma jistgħux jitlu fil-kazino. Huwa kontra liġi. Biex ma jilabux flushom naturalment. Allura l-kazino miftu biss għat-turisti. Issa deċiżjoni tajba jew le ma nafx. Imma jiena kelli budget żgħira tħammur nipprova. 100 euro. Għattandi 100 euro ħammur nipprova. Flok xajt xi affarijiet fil-verità għalaqt għajnejja isu forsi għamilt nofsija fil-kaxxa u tliftom. U hekk għalla forja ħadd 4 drinks u biex jituk drinks b'xej, biex jħajruk tib hemmhekk u x'nafjien. Imma qed għandhom raġun jitilfu eluf ġieli n-nies il-kazino għandhom raġun fis-sens illi mbagħad qomt minn hemm mill-ewwel għax faċli tiġi hooked. Ħafna diki. Għax fl-istess ħin ħadd gost nilab. Għax fim minnhom tatni l-flus u mbagħad f'sekonda tlift kollox. Il-100 ġew 300 fil-verità. Ma mbagħad tibqa' tilab biex tuħu iktar. Għax l-istint tiegħek jgħidlek u iva mela ħanibqa' nilab dik in-naqra oħra forsi ma tafx kif dawk it-300 inżommhom. Imma mbagħad il-magna tkun magħmula b'ċertu mod illi x'intasal fil-pik tagħha mbagħad tagħmellek dak ir-rewind u titlef. Imma jiena kont responsabbli għax meta s-sifer ikollok naqa' budget żgħir. Mhux hekk. U fil-verità ma taħriġ minn hemm taħriġ rejthom ħwejjeġ. Mhux hekk. Xorta. Imma kemm hawn nies jitilfu flus għalkemm ngħid jekk kun imsifer għax għalhekk responsabbli. Jekk kun imsifer u tagħmel bħali tgħid isma' għandi budget ta' 50 euro. Fil-fatt kien hemm ħabib magħna li qalu isma' għandi 50 ħanilagħba. Ma that's all. Ġifieri tlifta u mhux Sekk il-50 ġi 300, tmur sarrafhom u mur. Imma rari tiġi hekk u hekk. X'inhi d-differenza bejn l-op responsabbli gaming u gambling? Sewwa. Tajjeb nispjegawhom daqsxejn, żewġ kelmiet li jintużaw ħafna u hemm id-differenza ta' bejniethom ukoll. Nsalmulek, Alfred, Marisa, u nsalmu l-telespettaturi kollha li qegħdin isegwuna. Semmejt realtà li llum il-ġurnata niffaċċjawha kważi kuljum. It-teknoloġija tant saret vasta li l-logħob illum sar kif ngħidu easy to be accessed. Qed semmejt punt tajjeb ħafna Alfred inti li jekk persuna tmur tilab dejjem btir ta' divertiment u rikreazzjoni u din importanti timxi mal-linja tal-kontroll kemm finanzjarja u kemm ta' ħin hemmhekk ma fiha xejn ħażin. Inti mort imxejt mal-linja tal-kontroll finanzjarja tiegħek għandek budget, mort ħadd pjaċir u labt tliftom erbaħt imxejt mal-linja tal-kontroll u spiċċat hemmhekk. Sfortunatament u hawnhekk fejn nidħlu aħna bħala fondazzjoni għall-logħob responsabbli, normalment persuna meta tkun qed tilab ma timxix mal-linja tal-kontroll. Jiġifieri tibda taqbeż ftit il-budget tagħha, tibda taqbeż ftit il-linja ta' kontroll ta' ħin. Flok tagħmel pereżempju 3 sigħat tilab tibda iżżid il-ħin bil-mod ġimgħa wara l-oħra. Hemmhekk kif dejjem nirrepeti jiena jista' jkun li tkun qed tiftaħ bil-mod it-tieqa għall-vizzju, it-tieqa għal konsegwenzi li jġib miegħu il-vizzju tal-logħob. Jiġifieri hawnhekk irid nagħmilha ċara li persuna tilab b'mod ta' divertiment u rikreazzjoni
ma fija xejn ħażin. L-importanti li timxi mal-linja tal-kontroll kemm finanzjarju u kemm ta' ħin. U dan jott mit-tfal tagħna għall-adulti u l-anzjani tagħna. Jiena nixtieq nirrimarka xi ħaġa Alfred, forsi hawn min ħajqabel miegħi hawnhekk hawn min ma jaqbilx miegħi, però din hija l-opinjoni tiegħi. Jiena nsifer ħafna u jiena ġie fuq l-radjuplani nara ħafna magazines u ninnota li fuq il-linja tagħna ikun hemm ħafna riklami tal-lob. X'in ninżel ġol ajruporti ta' pajjiżi barranin nibda nara l-isbaħ xenarju tal-pajjiżi barranin li nkun inżilt fihom, mentri x'in nasal fl-ajruport tagħna ħlif riklami tal-lob u tal-każinos ma narax. Jiena din iddejjaqni ħafna u ħafna. Nixtieq li forsi jaraw x'jistgħu jagħmlu fuqha din. Vera qed nirreklamaw l-industrija tagħna, imma għandna tant postijiet sbieħ f'pajjiżna. Għaliex għandi ninżel u l-ewwel ħaġa li nsib ma' wiċċi fl-ajruport huwa riklam daqsiex ta' każino. Jiddin nerġa' ngħidilkom opinjoni personali tiegħi jien ninżel Dublin għax inħobb inmur ħafna l-Irlanda ma' baxxol. Nibda nara Stonehenge, l-Ingilterra, nibda nara il-postijiet storiċi tagħhom kollha illustrati sbieħ. Jiena naħseb illi wasal il-punt li vera importanti ta' din. Biex insemmi fakkartni xi ħaġa pożittiva mar. Too much, ifhimni, nara too much. Xi ħaġa pożittiva li m'għandix taqsam mal qed tajt int. Li l-MIA nixtieqilhom grazzi għax introduċew issa li fil-Kyoto hu il-mapxej. Ma nafx kemm ilha hemm, però milix ħafna. Le mhix ħafna. Hija xi ħaġa tajba. Tajba ħafna. U Ċipru wkoll irid ngħid lil Konrad Mizzi, il-Ministru tat-Turiżmu, għaddejna sparati għax introduċew magni biex il-passaport tagħmilha inti. Il-passaport ekku. Naħseb li pajjiżna wasalna wkoll. Ninsab f'sitwazzjoni li jagħmilhom daw. Ġifieri qegħdin surplus grazzi għax-xogħol tajjeb li jagħmel il-Gvern u naħseb li għandhom isiru għax huma komdi ħafna. Fil-fatt għaddejna minn Mbagħad illum kulħadd bli passaport ġifieri. Marisa semmiet punt validu immens tal-reklamar illum il-ġurnata kulħadd jaf li l-gaming u l-gambling għaw Malta qed jipproduċu profitti kbar fis-settur finanzjarju u r-reklamar iħollu jorbot miegħu. Imma wara kull numru hemm storja. Ekku. Jiena hekk inħobb niddiskrivija. Il-pożittiv qiegħed hemmhekk imma wkoll iridu nħarsu lejn l-esperjenzi soċjali tan-nies. Gaming u gambling. Gambling aħna il-Maltin insejħulu l-lob tal-azzart. Meta inti qed tilab u qed involut riskju. Riskju finanzjarju, inti labt somma ta' flus u qed tirriskja li titlifhom. Kun hemm ċans żejr li terbaħ iva, imma normalment kif qed tajjeb inti fed fil-bidu laqqas tgħaddi nofsija u tgħid fejn marru l-flus. Sparixxew. Ekku, il-gaming minnaħa l-oħra huwa lob li ma jinvolvix dak ir-riskju. Irrid nixbed daqsxejn l-attenzjoni li persuna tista' tkun problematic gambler u tista' tkun ukoll problematic gamer. L-importanti nerġa' nsemmi li l-persuna li tkun qed tilab kwalunkwe tip ta' lob timxi mal-linja tal-kontroll kemm ta' ħin u kemm ta' flus. Meta tajt dak gambler, xi tfisser? Meta inti tajt gambler, persuna mar il-kazino and he gambled his money. That's a gambler. Ma jfissirx li għandu vizzju tal-lob, far from it. Imbagħad meta taqbes il-linja tal-kontroll ta' ħin u ta' flus, inti tkun qed. Ma gambler jiġifieri tilab il-paga, tilab. Inti qed tilab ammont ta' flus. Issa meta taqbes il-linja tal-kontroll tal-budget tiegħek, iva jkun hemm każijiet fejn ikun hemm persuni li jonfqu l-paga tagħhom kollha fix-xahar. Li jilagħbu l-flus flok jixtru l-affarijiet essenzjali għal. Tinnota li dawn in-nies ma jkunu kuntenti qatt. Jgħixu fenger kbira, teħel il-familja, jeħlu l-ħbieb, jeħlu n-nies fuq il-post tax-xogħol. Ġifieri importanti li ngħinuhom u għajnuna hemm. Issa, intom Shirley tibdew għax dim iż-żuri wkoll. Żurija bħali. Shirley qabela, insellimlek. Insellim lilek Marisa. U rrid ngħidilkom tibqgħu magħna għandna bosta mistiedna Josef Karwana u anki il-Ministru Owen Bonnici li tiġa qiegħed magħna nirringrazzjah. Intom tmorru fl-iskejjel. Iva. Imma taħseb li tfal għandna l-fejn imlewlhom rashom bil-lob, it-tfal żgur ma jaħsbux fil-lob le. X'inhi l-idea li tmorru fl-iskejjel? Mela, l-ewwel ħaġa
aħna bħal medin nitkellmu fuq responsabilità fuq adulti, tidħol ir-responsabilità fej huma għadhom ta' età żgħira. Qegħdin nitkellmu fuq tfal li jibdew minn 7 snin, 8 fej daw diġà daħlu fil-linja li jilabu kuljum, jilabu video games kuljum, u jiena li qed inkun immur f'daw l-iskejjel, indur l-iskejjel, qed niltaqa' ma' il-maġġor parti tal-istudenti li kollha qegħdin jilabu l-logħob video games. Ovvjament, irid ikun hemm kontroll għalkemm dawn għadhom feta żgħira li il-kontroll irid jibda mill-ħin li qattaw jilabu, jridu jillimitawh, plus li jekk dan ħajsir priorità f'ħajjithom jista' jwassal li aktar il-qudiem ħajkun hemm problema. Ġifieri jista' jkunu anka suġġettibbli aktar meta jsiru adulti biex jilabu, mhux hekk qed tgħid. Qegħdin jibdew diġà daħlu f'dik il-linja minn ta' żgħira. Hija parti minn ħajjithom li iktar ma jmur da titqis li aħna din nitkellmu fuq tfal li jiena qed indur l-iskejjel u l-maġġor parti tagħhom meta jiena nsaqsi domanda intom tħobbu tilabu tużaw it-teknoloġija kważi l-istudenti kollha jollu subajhom. Ġifieri minn hemmhekk tibda tinduna inti. Jekk tiġi qegħdik tal-ċertu logħob. Eżatt, issa by time inti tittara minn età ta' 7 snin għal meta jsiru teenagers, ara fis-sens ftit ta' żmien qasir imma jkunu diġà kważi daħlu fil-vizzju. Semmejt punt importanti u nappella l-ġenituri ma jħallux it-tfal, naf li forsi diġà tartwis, imma ikollhom l-addiction il-ħin kollu anke qabel jorqdu biex jilabu fuq il-computer biex jibqgħu forsi dawk li qabżu 13 fuq il-Facebook. Darba ġib li xaħat jitkellem u għandu raġun di tottalija, tal-Ministru, tal-Mariza, u kien għalinna hawnhekk illi jekk inti qabel torqod trid bil-fors tara l-emails, mal inti jew edik tax-xogħol jew edik tal-emails. Għaxin fxiħin tajt isma, issa id-disa ta' billej, jiena ħanikol xi ħaġa u nara daqsxejn film jew noqgħod relax. Ma jekk inti moħħok dejjem edik biex jekk int qabel torqod pereżempju tittara l-Facebook bil-fors, mela ġejna edikt. Jekk sifirtu mingħajr il-Facebook ma tgħaddix, jew mingħajr l-internet ma tgħaddix. Jew kif l-ewwel wieħed Wi-Fi tmur tiġri ħadd tara. L-aħħar li morna Ċipru konna grupp ta' nies qed niffilmjaw, issa jaraw il-filmat illum. U għallu li jisma, neħħi dak il-mobile għalli jissa neħdu pjaċir, t-tilom vera. Vera, askuntaf. Waqt il-buffet, deċidejna li ħadd ma fil-fatt il-Wi-Fi tfejniħ ma kienx daqsek b'saħħtu. U għallura, edna u vera tħossu għahir. Immorru l-ura għallu. Għax li għed jiġri għed nikkomunikaw ma dawk li għedin il-bot. U dawk li għed immaħħom ninsewhom. Ekku, immorru l-ura għallu. Naħseb l-iktar ħaġa importanti li forsi l-ġenituri ma jnotawx. Meta tfal jilabu ċertu logħob ituk il-punti, tibda tisma' dawk il-coins ninżlin, u jibdew tilgħin dawk il-marġin ta' punti. Iġifieri dan jista' jwassal illi qed iddaħħal din l-idea ta' tfal ta' rebħ u ta' lob. Dak li qalet. Ġifieri fiżnema mhux kollha hekk għax imbagħad hawn lob tispara u toqtol pereżempju, tissemmi anke fil-każ ta' New Zealand li tfal qed jitilgħu wkoll din ta' lob li noqtlu fil-lob. Ma ġifieri ma jista' jkun li jkun hemm dawn it-tip ta' lob li ma neskludux li il-fatt li hemm ċertu lob li għalkemm mhux ħajjintuża bħala flus li ħatirbaħ inti l-flus, ħajjintużaw flus mod ieħor fejn qegħdin ninnotaw li ħafna mit-tfal qegħdin jixtru mhux ħanejt il-karattri imma apparat li upgrade għall-logħba u dan ovvjament ittuża l-flus. Illum inbidlu tengot l-affarijiet. Jiena niftakar żmien meta kont żgħir kont imur nara pil-lotto. Biex hekk. Fimt? Mhux għax kienet xi ħaġa ħażina lih. Tibatek Ma missieri kien jgħid li ħamur il-bom li ma dak iż-żmien kien kollox aċċettabbli. Ekku. Taf kif? Le din hija realtà. Bħal meta konna nibatu min jaf kemm mort nixtru s-sigaretti. Mela. Ġifieri qabel isu xejn ma kien xejn. Illum isna Però mbagħad it-tfal bombardia tibgħat affarijiet oħra kif qed Okej, biex nagħlqu. Trid insemmi xi ħaġa, pereżempju jiena li tinkwetani fuq il-cruise liners, pereżempju, illi ġili intom mortu cruise, il-kazino tgħaddi bit-tfal minn ġo fih biex taqsam pereżempju għat-teatru u allura dejjem qegħdin jaraw ma naħseb cruise ma jistax jagħmel mod ieħor. Le kif qegħdin insemmu din hija realtà, il-lob qiegħed magħna hemm kull tip f'kull livell.
It-tfal tagħna l-adulti, aħna mhux qegħdin hawn biex nallarmaw lil ħadd, it-tfal tagħna għandhom bżonn jilagħbu wkoll. Il-lob fih l-affarijiet pożittivi fit-tfal tagħna, iħadmu l-fine motor skills, iħadmu l-intellett tagħhom. L-importanti nerġa' nirrepeti li jżommu mal-kontroll ta' ħin u l-lob ma jsirx priorità ta' ħajjithom. Grazzi. Wet 777 l-helpline. Helpline huwa 1777, dak tibqgħu anonimi, ġifieri fis-sens jekk inti nċempel idhom isma' jiena Alfred Zammit, jien għandu l-vizzju tal-lob mhux mistħija, il-paget non fuqha, ħadd mu se jgħid isma' ċempel Alfred Zammit, ġifieri hemmhekk Ekku. huwa kollox konfidenzjali. Anonimità tinsam, konfidenzjalità assoluta, jekk tħossu li għandkom problema stay willing, l-għajnuna qiegħda hemm ċemplu wieħed 777 u l-għajnuna 24 sija kuljum lestil intuwilkom. L-aħħar mistoqsija u risposta fil-qasir ħafna, għax ħanaqbżu ħin ta' reklami. Qabel tħaltu aħna plejajna promozzjoni li rajna tifel jiftaħ il-friġ u ma sabx jixrob. Ekku. Dak esaġerat ir-reklami u le? Lanqas xejn hija realtà. Għandna nisimgħu bistejjer li persuni jilagħbu l-paga tagħhom fix-xahar flok iħallsu l-affarijiet essenzjali għat-tfal tagħhom. Hija problema, hija karba siekta, l-għajnuna qiegħda hemm ċemplu wieħed 777 u aħna qegħdin hemm għalikom. Grazzi ħafna. Grazzi Kane u Shirley Abela mill-Gaming Responsible Gaming Authority b'għaw magħna.